Fl-ewwel kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn Jannar u Marzu li għadda, id-dejn ta' pajjiżna kien ta' ftit aktar minn 50% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross skont l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Meqjusin iċ-ċirkostanzi bi sfidi internazzjonali mingħajr preċedent li wasslu għal żidiet kbar fin-nefqa nazzjonali, inkluż fil-protezzjoni u l-għajnuna lil poplu waqt il-pandemija u l-kriżi tal-enerġija fost l-oħrajn u l-livelli fil-maġġoranza l-pajjiżi Ewropej, ir-rata ta' pajjiżna hi waħda mill-inqas. Fil-fatt il-Eurostat qal li rata ta' Malta bħala persentaġġ tal-prodott domestiku gross iferm inqas minn dik tal-medja fiż-żona euro li kważi tlaħħaq id-89%. Ir-rata tad-dejn ta' pajjiżna skont il-prodott domestiku gross wkoll inqas mit-threshold ta' 60% skont il-kriterji stabbiliti mill-Unjoni Ewropea. Miċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ li r-rata ta' pajjiżna iferm inqas minn ta' pajjiżi ferm akbar minna. Dan hekk kif fl-ewwel kwart ta' din is-sena Franza kellha rata ta' kważi 111%, waqt li l-Ġermanja kellha rata ta' aktar minn 63%. Mill-2013 id-dejn nazzjonali naqqas bi 18%. Fil-fatt qabel il-bidla fil-gvern 11 il-sena ilu, id-dejn kien ta' aktar minn 68% tal-prodott domestiku gross. Dan fil-waqt li fl-2011 taħt gvern nazzjonalista ta' Gonzi PN id-dejn kien ta' ftit aktar minn 70%.